Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ma kkundannax il-vot u l-aġir tal-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa kontra r-riżoluzzjoni dwar is-saltna tad-dritt fil-Bulgarija. F'dan il-pajjiż ilhom għaddejjin protesti għal 3 xhur sħaħ kontra l-gvern immexxi minn Bojko Borisov li anke qed jiġi investigat dwar ħasil ta' flus fi Spanja. Wara laqgħa li kellu mal-Arċisqof Charles Cicluna fil-Kurja tal-Furjana lil Bernard Grech staqsejnieh għalfejn l-Europarlamentari Nazzjonalisti jużaw is-saltna tad-dritt biex sawat Malta biss. Dan fil-waqt li mal-Bulgarija l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola benġlita u ħadita kontra d-dimostranti li qed jipprotestaw kontra l-korruzzjoni fil-pajjiż. Għadan kollu Bernard Grech għalilna hekk. Dr. Grech, tikkundanna l-vot tal-Europarlamentari Metsola u Casa fil-Parlament? Jiena nitkellem ma' Roberta, nitkellem ma' David sabiex ikomplu jaħdmu. Metsola tinsab f'nofs kontroversja mal-poplu Bulgaru wara rresqet diversi emendi bil-għalli taffi mill-qawwa tad-diskors użat fir-riżoluzzjoni fil-konfront tal-Bulgarija. Fil-fatt b'dawn l-emendi Metsola pprovat tneħħi mir-riżoluzzjoni referenza għal mod kif il-Bulgarija ddeterjorat is-saltna tad-dritt, id-demokrazija inkluż l-indipendenza tal-qrati, il-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-libertà tal-medja. Anke l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija kritika din ir-riżoluzzjoni favur il-poplu Bulgaru u għalli din inkitbet f'tem ta' ftit sigħat u diversi żbalji. Metsola anke kienet resqet emenda li tgħid li d-dimostranti li qed jipprotestaw fuq korruzzjoni huma ffinanzjati mill-mafja. Dil-emenda ġiet irtirata wara li Metsola kienet se taffaċċja proċeduri legali. Il-Bulgarija qed tiġi akkużata b'allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni, użi ta' kliem ta' mibeda fil-konfront ta' minoranzi bħal membri tal-komunità LGBTI u nisa fost oħrajn. Intant dan l-istazzjon kien żvela kif Metsola mblukkat ċittadini Bulgari fuq il-mezzi tal-midja soċjali tagħha u l-azzjonijiet tagħha kontra n-nies tal-Bulgarija ġew irrappurtati bi prominenza mill-midja Bulgara.